Qabel ma l-Maltin b'xi mod iddeċidew li l-Ingliż u l-Malti għandhom jiġu flimkien, l-Ingliż bħala lingwa tal-Imperu, il-Malti bħala lingwa tal-poplu mis-seklu 9 wara Kristu. Il-Malti kien għadu bl-ebda rikonoxximent ta' xejn, però kellu l-aqwa post fil-qalb tan-nies. Mhix lingwa li tgħix għax tiktibha tajjeb bħalma ġaru l-Grieg u l-Latin, lingwi famużi u mitu, ma li m'għandha xejn tagħha però hija mitħatta ġew il-Malti u għadu ħaj. Qabel ma il-Maltin iddeċidew b'xi mod fil-perjodu tal-gwerra bejn żewġ gwerer il-kbar għandu jkun, il-Malti ħal post li kien jixraqlu taħt kolonja u flimkien mat-Taljan, però bla rikonoxximent partikolari ta' Taljan. Għax ma ninsabx il-Taljan mbagħad sar pajjiż li Malta kienet fil-gwerra miegħu. Ingilterra saret pajjiż mhux biss li jaħkem, però anke li jiddefendi l-Malta. Għandek xi mod sew ieħor. Situazzjoni li tinħar waħedha, il-Malti bħala lingwa nazzjonali, l-Ingliż bħala lingwa uffiċjali. Flimkien nittama li hekk jibqgħu ma għandux ikun problemi. Għadna m'għandunanix kemm qed niżbaljaw. Għadna m'għandunanix kemm il-Malti ħdej pajjiżi oħrajn m'għandux status. Ħdej id-Daniż, ħdej l-Olandiż, ħdej il-Finlandiż, ħdej il-Norveġiż, ħdej lingwi żgħar, ma naħna biss għandna biss. Pajjiżi żgħar hemm kemm trid. Għadna ma bdejniex nirrikonoxxu l-lingwa tagħna bil-kriterji tal-Maċedonja, tas-Serbja, tal-Kroazja, tad-Danimarka, tal-Irlanda, kollha għandhom mudell daw. Il-Malti huwa importanti, ma kif pajjiżna mhux bħalhom. Għalsu l-Ingliż, kważi nirrikonoxxi l-Ingliż importanti, anke il-Brexit sa ġib ċentri reperkussjonijiet, imma aħna bħala poplu imxejna b'xi mod, però mhux biżżejjed. Il-bniedem jitkellem biex jikkomunika, ġifieri hemm espressjoni x'nixtieq ngħidlek jien, jekk jogħġbok ġibli kikra kafè, pereżempju, dik espressjoni. U komunikazzjoni li tifhimni x'għedlek biex iġibli. Il-poeta huwa bniedem li jagħmel dan kollu wkoll, però b'modi differenti. Lingwa vera proprja tal-poeta mhix il-Malti jew l-Ingliż u t-Taljan komplement, però hija il-metafora li ħaġa titqabel moħra. Pro ngħidlek jiena x'karriera se taqbad, ngħidlek xi triq se taqbad, Għittiet ser karriera, lingwaġġ tal-poeta, lingwaġġ letterali jiftijem kif inhu, pras sinifikat moħbi jiftijem minnu jien. Per eżempju, mexxej ta' partit jisseħ l-eroj tagħna, jew l-iljun tagħna, jew il-kmandant tagħna. Jew nkella id-dawl ara Alla huwa d-dawl, mela d-dawl u Alla jitisu bħala xulxin. Jek tibda fid-dawl ta' Alla, jek tibda fid-dawl ta' Alla, tibda fil-Alla, il-livell letterali, il-livell metaforiku jitħaddam l-xi. Issa, Alla jikteb il-bniem il-poeżija. Il-poeżija naħseb li jiktibha momenti speċjali, meta huwa imnebbaħ għax hemm bżonn ċara dawl minn ġewwa fiha u jintensifika bil-modi tiegħu. Kull poeżija hija espressjoni ta' moment speċjali. Kulħadd anke min mhux poeta ta' kapaċità. Ma jimpurtax kważi li jesprimu mod poetiku, fisser jesprimu mod sublimi, speċjali, intens. U dan isir sikwit bil-rima, billi kelma taqbel moħra, bil-ritmu, billi kun hemm ċerta beat, għalmen fil-mixi, fil-sfin, fil-taħdid, meta nagħmlu l-vuċi, baxxu l-vuċi, meta naġru, meta nitkellmu bil-mod. Hemm mod differenti, però l-poeżija mhix dak. Dak huma mezzi, dak huma l-libsa tagħha, r-ruħ tagħha bil-proprjetà huwa il-kontenut kif għedna metaforiku. Allura meta Kristu jgħid jina raj tajjeb u Kristu ma kienx raj, ma jinaċ tiegħi u Kristu ma kienux naċ, ma kien juża il-metafora. Kristu il-filmat tiegħi ġib sarraf għax kien poeta. Da jiena sultan, operatu għallu inti sultan, jekk inti sultan tikser il-Kostituzzjoni, ħaqek il-mewt. Però operatu ma kundanax li Kristu, però ħadu biċċajt. Dana qed jitkellem bħala sultan, dana moħħu nies. U ma fetwa il-lut, il-fola li kien hemm qalet sarbu għax qed nemmnu li verament huwa sultan li ħadda kontra sultan tagħna. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.